Aktar minn 41,000 pensjonant f'pajjiżna se jgawdu minn iżjed miżuri tal-budget għal din is-sena bżieda ta' 26 miljun euro f'allokazzjonijiet addizzjonali. F'konferenza tal-aħbarijiet il-ħamis filgħodu l-Ministru għall-Politika Soċjali u d-Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon qal li bħala parti mill-implementazzjoni ta' miżuri mħabbrin fil-budget se jseħħu numru ta' bidliet biex titjib il-kwalità tal-ħajja ta' iżjed faxex tas-soċjetà. Fost oħrajn qed issir reviżjoni li tolqot minn madwar 7,200 pensjonant miż-żewweġ l-aktar nisa li kienu jitħallsu bir-rata tas-singoli minkejja l-konjuġi tagħhom kienu wkoll pensjonanti. Dawn is-set jirċievu rata ogħla bżidiet li bkollox jgħoddu mal-5.5 miljun euro fis-sena, dan minn barra żieda ta' 10 euro fil-ġimgħa li daħlet fis-seħħ f'Jannar. Qed jidħol fis-seħħ ukoll titjib fil-pensjoni tar-Romol fejn madwar 7,000 persuna qed jibbenefikaw minn żiediet addizzjonali li ammontaw għal 2.5 miljun euro. Dan għamel parti minn riforma li mistennija titlesta sas-sena d-dieħla meta r-Romol ikollhom l-istess pensjoni li kienu jirċievu l-konjugi tagħhom kieku baqgħu ħajjin. Il-Ministru Falzon semma wkoll titjib fil-pensjonijiet tas-servizz fejn żdiet l-ammont li ma jiġix ikkunsidrat tal-kalkolu tal-pensjoni tas-Sigurtà Soċjali u enfasizza li dawn il-miżuri jikkonfermaw il-kredibilità tal-politika soċjali tal-Gvern u l-abilità tal-ekonomija Maltija li ssostni aktar investimenti soċjali. Okkażjoni oħra fejn reġgħna urejna l-kredibilità tal-Gvern kemm verament tista' tserraħ moħħok li dak li ngħidu se nwettquh, mhux dak li nweduk, aħna mhux inwedu, aħna nagħmlu impenn b'saħħtu illi naraw li ntejbu l-kwalità tal-ħajja tan-nies. Il-miżuri li tkellimna fuqhom illum milli Romol jibdew jirtu il-pensjoni kollha tal-konjuġi li qed nirranġaw l-inġustizzja li ħoloq ħadd ieħor fl-2006 meta qasam il-pensjonanti fit-tnejn. Fil-istess waqt fakkar fl-aħħar ċifri Ewropej ppubblikati l-erba' li jiġdur kif ir-rata tal-Maltin u l-Awċin f'esklużjoni materjali u soċjali anke dik severa komplet tonqos b'mod drastiku s-sena l-oħra waqt li dħul medju tal-familji laħaq ferm aqwa.